Riżorsi tal-itteriżmu online għal ġenituri fl-iskejjel tal-Knisja. Dawn il-linji gwida ġew maħduma 8 feet mad-Dipartiment tal-Itteriżmu fih dan is-Segretarjat fl-iskejjel tal-Knisja. L-iskejjel reġgħu fetħu l-għalliema u t-tfal preparati għal din ir-rutina ġdida u xi ngħidu għall-ġenituri. L-appoġġ tagħkom huwa importanti ħafna fl-iżvilupp ħolistiku tat-tfal. F'dan il-filmat se nikkonċentraw fuq il-ħiliet tal-itteriżmu u kif intom tistgħu tkunu ta' sapport għal uliedkom f'dan il-qasam. X'nifhmu biha l-itteriżmu? U x'inhuma l-ħiliet? Li tkun litterat tfisser li taf tikteb u taqra. Iżda ma' dawn hemm marbuta wkoll il-ħiliet li tifhem il-lingwa u titkellimha b'mod tajjeb. Dawn il-ħiliet ma jiżviluppawx bl-istess mod u fl-istess ħin għal kulħadd, iżda jekk niġbdu ħabel wieħed naslu. F'dan il-video se nkunu qed nurukom kif intom tistgħu tkunu ta' spalla għall-iżvilupp ta' dawn il-ħiliet. Sabiex inkunu tajnuna likom, aħna qed naqsmu magħkom set ta' ħolqiet jew forsi kif tafuhom bl-Ingliż links b'informazzjoni dwar il-programmi tal-itteriżmu li qed isegwu l-iskejjel tal-Knisja. Aħna nixtiequ li intom issiru aktar mitħla ta' dawn il-ħolqiet sabiex tifhmu aħjar kif tistgħu tajnu lil uliedkom jissudaw dawn il-ħiliet. Bir-riżorsi li ser issibu f'dawn il-ħolqiet, intom tistgħu tajnu u tappoġġjaw lil uliedkom fil-kumdità ta' djarkom waqt li sserħu moħħkom li qed taħdmu 8 feet mal-iskola. F'dawn il-ħolqiet se ssibu numru ta' attivitajiet sbieħ, suġġerimenti sempliċi li se tkunu tistgħu tajnu lit-tfal tagħkom fil-mixja tal-itteriżmu. Importanti illi jekk ninnutaw li t-tfal mhux qed jaslu mill-ewwel, nibqgħu kalmi. Nistgħu nbidlu l-attività f'logħba, insibu post speċjali u anke l-ħin opportun. Użaw dan il-ħin bħala mument speċjali bejnkom u uliedkom fejn mhux biss inkunu qed ngħinuhom jissudaw fil-qari u l-kitba, iżda wkoll inqattaw ftit ħin bil-qeda ħdejhom, nisimgħu u naraw x'jafu, infaħruhom u niggwidawhom skont kif jitlob il-bżonn u kif tkun issuġġeriet l-iskola. Ir-riċerka tikkonferma li dawk it-tfal li l-ġenituri tagħhom iqattaw ħin kuljum biex jaqrawlhom ftit ikollhom vantaġġ fuq tfal oħra l-iskola. Mela ħanibdew billi nurukom xi riżorsi li tistgħu tużaw jekk it-tfal tagħkom qed jattendu l-kinder. Ikklikja fuq il-ħolqa numru 1 biex tidħol fil-filmat li qed jintwera waqt il-laqgħat tal-itteriżmu għal ġenituri tal-kinder li qed isiru fl-iskejjel. Dan jagħtikom informazzjoni meħtieġa kif tajnu lit-tfal tagħkom li qegħdin fil-kinder. Ikklikja fuq ħolqa numru 2 biex tidħol fil-filmat li qed jintwera fl-iskejjer waqt il-laqgħat tal-itteriżmu għal ġenituri tat-tfal li qegħdin l-ewwel sena. Jekk f'Settembru l-iskola tibda bl-Ingliż, għażlu l-folder tal-Ingliż l-ewwel. F'Jannar imbagħad idħol fil-folder tal-Malti, jew bil-kontra jekk l-iskola tibda bil-Malti l-ewwel. Fl-Ingliż it-tfal jibdew minn dawn il-5 ħsejjes. A, S, D, T. U fl-ħolqiet se ssibu riżorsi marbutin magħhom. F'xi skejjel jistgħu jkunu ftit differenti, ma jimpurtax. L-importanti li tiftakru li f'din l-età bikrija niffokaw fuq il-ħoss tal-ittra u mhux fuq isimha, jiġifieri mhux M, W, mhux W. Dan normalment jiġri l-ewwel sena waqt li fit-tieni sena tal-primarja it-tfal jibdew jitalmu l-ismijiet tal-ittri kif nafuhom. Bħal ngħidu aħna A, B, C u l-kumplament. Fil-Malti evitaw li tajdu B minflok għajdu B. Evitaw li tajdu C u minflok għajdu C. L-istess għal ħsejjes l-oħra.
Bħal-għajnuna għalikom ser issibu lezzjoni għal kull ħoss. Imxu bis-sekwenza skont kif imsemmija. B'hekk se tifhmu aktar kif inhi l-proċedura tat-tagħlim fil-klassi u kif jingħati l-ħoss. Fl-istess waqt, dawn il-filmati se jservu ta' reviżjoni għat-tfal. Wara li t-tfal ikunu fehmu sew kif jgħidu u jisimgħu l-ewwel sett ta' ħsejjes, nimxu għal-qari u l-kitba ta' kliem. L-istess ħsejjes ikunu ppreżentati flimkien f'kelma sħiħa. Eżempju bl-ittri a, s, d, t. Nistgħu naqraw il-kliem bl-Ingliż sat, dam, dad, fost oħrajn. Bil-kliem magħmula minn dawn il-ħsejjes huma jkunu jistgħu jaqraw frażijiet qosra. Kif forsi qed tindunaw, it-tfal qed jitalmu jaqraw passi żgħar. Waqt li nassiguraw li l-kliem u l-frażijiet li ntuhom ikunu jafu jaqrawhom qabel ma ngħaddu għal kliem ġdid. Hekk jibnu l-konfidenza u ma jibżawx jaqraw għax jaraw li l-kliem ikun diffiċli għalihom. Barra minn hekk bil-phonics it-tfal qed jitalmu ħila minflok li joqogħdu jitalmu kull kelma bl-amment. Kif nissudaw fil-1.1 nimxu għal set ta' ħsejjes li jmiss fir-riżorsa ta' 1.2. Dejjem se nużaw l-istess proċess. Il-programm fiż-żewġ lingwi jimxi bl-istess mod. Wara li nkunu sodi fil-qari nimxu għall-ispellija jew kif jafuha ħafna il-kitba tal-kliem. Parallel ma' livell 1.1 tal-qari ikun hemm wieħed għall-ispellija. Bħalma rajna fil-qari se nsibu attivitajiet relatati mal-ispellija ta' kliem u anke frażijiet. Għaldaqstant issa morru fil-folder spelling bl-istess mod ta' qabel billi nibdew mill-1.1 u nibqgħu mixjin. Hija importanti li nagħmlu dan il-pass li qed jaruna tfal stess. Jista' jkun li l-iskola tinfurmak li jkun hemm bżonn xi reviżjoni ta' settijiet. F'dan il-każ, mar lura fil-livell sakemm issib dak indikat mill-iskola. Ir-reviżjoni tagħkom hija importanti ħafna. Tinsewx li l-lezzjonijiet rekordjati flimkien ma' riżorsi oħra tistgħu issibuhom fuq il-YouTube channel. Tistgħu issibu aktar informazzjoni relatat max-xogħol tad-Dipartiment tal-Litterizmu u l-Matematika fuq il-Facebook group tad-Dipartiment tagħna. Il-ħolqiet tal-grupp ta' Facebook u tal-YouTube channel tistgħu issibuhom fid-deskrizzjoni taħt il-video.